Merħba għal dan il-programm fuq il-review ta' l-istaġun sissa ta' Formula 1 2023 miellum għandi l-Andrew Zar kif inti Andrew. Tajjeb, ninsab grazzi Wayne, u inti? All right, dejjem ovvjament meta nkunu tnejn għandna diskutu għafwan dejjem konna sija xinajdux. Ejja, konna ħafna xinejdu dejjem u dan l-istaġun biex nintroduċi ma kien ħankun onest mhux ħolqot nitħaq bin-nies, ħankun onest ma kienx wieħed mill-aqwa staġuni li rajna tal-Formula 1 huwa staġun ikkaratterizzat bid-dominanza ta' Max Verstappen, però hemm ġlieda interessanti għat-tieni post kemm il-kostrutturi kif ukoll għall-kampjonat tas-sewwieqa u kellna xi talking points oħra li ħan iddiskutu matul dan il-programm. Mela, ħanibda ovvjament nfakkarkom li dan il-programm huwa live, ġifieri tistgħu tgħidu tagħkom fil-kummenti. Ħanibda bl-ewwel opinjoni tiegħi ta' dan l-istaġun għax dan il-programm jkun qassamet. Nsejt ngħidilkom skuża ruħi. Jien ħajkolli 5 opinjonijiet ġenerali dwar dan l-istaġun u Andrew wkoll ħajkollu 5 opinjonijiet tiegħu. Ħanibda bl-ewwel waħda tiegħi. Dan l-istaġun jikkonferma li Max Verstappen huwa wieħed mill-aqwa sewwieqa ta' kull żmien. Għalfejn naħseb hekk. Diġà rajna li Max Verstappen jieħu ġiex titli l-ewwel wieħed fl-2021 wara battalja inkredibbli ma' Lewis Hamilton, jiena l-aqwa title fight li qatt niftakarni nara u fl-2022 kien staġun ieħor dominat minn Max Verstappen bħal dan l-istaġun. Iżda dan l-istaġun rajna dominanza assoluta. Issa Red Bull vera hija karozza tajba, imma jien nibqa' nsost li Perez mhuwiex sewwieq ħażin, iżda Verstappen kompletament se tiġibu fix-xejn. X'taħseb Andrew? Assolutament naqbel miegħek 100%. Ħanibda bl-aħħar punt li semmejt kif Verstappen qed iġibu fix-xejn. Verstappen għandu storja tista' tgħid ta' li jġib teammates fix-xejn. Qed iġib il-Perez fix-xejn bħalissa. Albon pjuttost ġabu fix-xejn, alla volja Albon tista' tgħid inġabar mal-Williams. Pierre Gasly tista' tgħid l-istess. Verstappen ġabu fix-xejn, anke jekk kien żmien relattivament qasir ukoll. Alright, forsi ma ġabux fix-xejn għal kollox, imma nkun onesti, Verstappen kellu effett li wassal biex Ricciardo tela għax fl-aħħar mill-aħħar li ma setax jilħaq dak il-livell. U kienu wara kollox li ħal promotion ma' Red Bull minn flok Carlos Sainz, jiġifieri dan għandu storja li jeleb teammates tiegħu li kif rajna Carlos Sainz, Ricciardo, Gasly, Albon, Perez, daw il-ħamsa kollha għadhom fil-Formula 1. Ovvjament nafu li Ricciardo staġi lura wara li ma bedix dan l-istaġun. U kollha kellhom is-suċċessi relattivament f'dan l-isport, ġifieri rajna sewwi ħafna għar minnhom. Iva dis-sena dominanza assoluta għall-istatistika rebaħ 10 titli minn 12 dis-sena u naħseb kellu fejn jirbaħ it-tnejn l-oħra li kieku ma ġiex żvinturat b'mod partikolari fl-Arabja Sawdija. U semmejt ta' title fights ta' 2021 naqbel miegħek li bħala livell ta' sewqan miż-żewġ sewwieqa qatt ma rajt title fight daqshekk b'saħħtu fejn kienu
kellhom konsistenza sinċerament ta' livell ieħor li qatt ma niftakar. Ċari kien hemm sewwi ieħor li kien bil-livell tagħhom fl-2020 li niftakar rebħu sewwieqa differenti l-McLaren, Monza. Eżatt. U Bottas. U Ocon fl-Ungerija. Eżatt. Mbagħad pereżempju tgħid li Baku dawk iż-żewġ titliela qisu kien hemm raġuni oħra għalfejn rebħu għajmi. Eżatt, Baku ma ninsewx Verstappen. Baku Verstappen kellu problema ta' tajjer u Hamilton fl-istars. Għazaqa, m'hemmx fejn duru. Eżattament. F'Monza tajjeb ngħidu li ħabtu ġoġoġi. Għalkemm kienet rebħa meritata minn McLaren għax Veru, kellhom fejn bil-mertu. Skur li għenet il-ħabta ħanajtu għek. Għenet. Bottas. Ġo Turkija. Ġo Turkija, jiva. Hamilton kien kellu grid penalty fakrek, għax kieku kien jibda minn pole position. Eżattament, ġifiri turi kemm kienu isuqu f'livell oli immens. Tantu għek Verstappen spiċċa fuq il-podju 18 darba minn 22 dik is-sena. Eżattament. L-erba darbit li ma spiċċax, tita minnu għax kellu falliment dik is-sena, Baku tar-rota, l-Ingilterra meta Hamilton l-erba li huma kellu problemi. U anke l-Ungerija fil-verità, issa vera spiċċaħħa dik it-telliqa u kiseb ġiex punti, imma kellu ħsara assoluta. Eżattament. 2022 naħseb. Qed issemmi dal-punt. U koll il-fatt li Verstappen qed naraw jikser ħafna records u jipplejsja lilu nifsu f'ħafna lista top 5, top 5 race wins u għek. Titkompli tikkonferma li anke statistikament jien naħseb da xufiera kemm għad għaddu żmien 26 sena u 25 sena għatfall dallu minn tal-inqas jekk ikompli dal-livell u jixtieq jibqa' jsuq għatfall dallu minn tal-inqas 12 sena f'dan l-isport. Żguru. Jiġifieri statistikament ħadd ma narax xufier ieħor li kapaċi iġib daqshekk numri daqsu jiena. Konna tgħidu hekk għal Hamilton iżda Verstappen. Wasalna ngħidu għax ħadd ieħor li għandu Verstappen il-combination hija tant insink. Fi żmien kienu issa vera mhumiex like with likes, żminijiet dejjem jinbidlu fil-Formula 1, affarijiet jinbidlu, diffiċli qabel żminijiet ma' oħra, imma min jiftakar il-Formula 1 fil-bidu tal-2000ijiet min kien isegwi kien ikun jaf li Schumacher bil-Ferrari kważi dejjem kont taraħ jirbaħ fl-ewwel. Isu 5 snin ta' 2000s u mbagħad ferra baqa' fl-2005 u 2016 da battal iżda majna tikka. Dak it-tip Verstappen hekk inħoss bħalissa ma' Red Bull dis-sena u meta naraw l-istatistiċi tiegħu mhux biss fuq din is-sena, iżda anke fuq is-sena oħra minn 34 tellieqa f'temp ta' sentej ta' 25 rebaħ ta' dik hija conversion rate impeccabli tista' tgħid. Aqas Hamilton kważi bid-dominanza kollha tiegħu bejn l-2014 u isu l-2020 ma niftakru hekk jirbaħ tant konsistenza. U anke Verstappen hemm arja ta' pereżempju l-aħħar tellieqa qabel il-waqfa kien beda fis-sitt post. Kien hemm sens ta' inevitabilta assoluta li kien ħajirbaħ. Għavolja mhux ħajibda minn pole, jottini. Kulħadd kien ċert li ħajirbaħ. U nasib anke kieku beda mill-aħħar post kważi, kont topsor li jirbaħ, għandu din l-air of invincibility Verstappen li ilni ma nara fil-form jien għax jien ma tantx niftakar żmien Schumacher. U qas issa fi żmien Hamilton kien jirbaħ ħafna fi żmien Hamilton kien jirbaħ ħafna. Ma kellu kompetizzjoni Ekku,
Anke Vettel sa ċertu punt. Bejn l-2014 u l-2016 kellu Nico Rosberg. Eżattu. 2017 sal-2018 kien hemm battalja ma' Vettel. L-2019 sal-2020 kien hemm ġieli Red Bull jirku xi talli qaj oħra ma d-dominanza qatt ma rajta jien. Ekku, u kienu f'dawk is-snin. Alright, mhux regolarment biżgħet, ma ġieli jkunu hemm tlilaq fej kompetituri, speċjalment mill-2017 lem sal-2020-2021, kienu jirbħu tlilaq b'mertu iktar milli b'fortuna. Nasib bejn l-2014 u 2016 kien ikollok tiġi naqri iktar fortunat biex tirbaħ jekk m'intix fil-karozza tal-Mercedes. Iżda mbagħad ovvjament Nico Rosberg kien tal-livell. Kellu teammate li kien kapaċi jirbaħ fuq bażi regolari jekk mhux ma kienx konsistenzi daqsu fir-rep. Kien kapaċi jirbaħ full kampjonat. Xat, eżatt, rebħu, issa vera Hamilton ġi svintolat. U ħaġa oħra. Ukoll bejn l-2015 u l-2016 Nico Rosberg rebaħ 7 tliela fuq xulxin. Mela. Wara tal-Amerika ġifieri kellu teammate. Kellu l-pace u Rosberg ma kienx he was no slouch bl-Ingliż, he was not ħanajlek vera Bottas kellu dik il-kapaċità jirbaħ on his day imma ma kienx ta' dak il-livell mbagħad. Ma kienx jagħmilha konsistentament bħal Rosberg. Eżatt, Rosberg kellu dik in-naqri iktar konsistenza mbagħad u nasib ngħidu kif inhi fl-2016. Rosberg konsistenza iktar milli pure pace rebaħ il-kampjonat. Mhux għalhekk pace ma kellux imma dik il-konsistenza it carried him over the line fl-aħħar 4 tliela niftakru li Hamilton rebaħu kollha u Rosberg dejjem ġie t-tieni u biha għamel biżżejjed biex jirbaħ il-kampjonat. U semmejt li 2022 kienet interessanti kif l-ewwel parti il-Ferrari kienu naqra ta' kompetizzjoni għal-kampjonat u għajja ngħidu kif inhi sapalda żmien sen ilu tista' tgħid kellhom opportunitajiet Ferrari biex jidħlu għal-waqfa tas-sajf fil-vantaġġ. Jien naħseb sara għaddiet wara l-Ferrari, wara it-telliqa ta' Franza, wara li ħabbat Leclerc u Ferrari u Charles għataw album. Iva, fatti, anzi immur telliqa lura qabel mill-Awstrija law. U to be fair, ħadd iktar minn barra Mercedes, Ferrari, għazbis reputelli oħra minn dak iż-żmien. Silverstone qabel Awstrija ġiet. Iva. Sainz u Leclerc rebaħ Awstrija kien Paul fi Franza u mbagħad nafu x'ġara hemmhekk u minn Franza sa l-aħħar telliqa ta' 10 tim ilu issa Red Bull repu kull telliqa da wejn minn barra waħda. U f'dak it-time span Verstappen ma rebaħx biss 4. Dominanza assoluta. M'hemmx kliem u livell. Il-fatt qedtilna għall-opinjoni li jmistek, Verstappen se jsir ċampion tad-dinja ġewwa l-Qatar. Qegħdin nafu għadi. Mela, u l-ewwel ċans li għandu biex jirbaħ il-kampjonat matematikament huwa ġewwa l-Ġappun. Iżda biex jirbaħ ġewwa l-Ġappun ara, qed nagħmlu naqra assumptions li l-istaġur jibqa' miexi more or less kif inhu li Verstappen kważi dejjem jirbaħ qisu dejjem isu jiggwadanja aktar punti minn Perez. Meta nqisu l-ewwel ċans li għandu Ġappun. Mhix impossibbli jirbaħ dik in-nar, imma probabbli mbagħad irid riżultati imorru daqsxejn favorih iktar mill-average ta' dan l-istaġun sissa. U kemm ikun għatfadat li mill-Qatar lem? Ara, ikun għatbaqa l-Amerika, Messiku, Brazil, Las Vegas u l-Abu Dhabi. 5. Għatfadat 5 titliela. Ekku.
U fil-fatt, minn dun bidel il-point scoring system għal 25 għal rebħa kampjonat qatt ma ntrebaħ biktar minn 4 races to spare. Qatt. Laqqas insomma, laqqas Vettel fl-2011, għax Vettel fl-2011 kien rebaħa u kien għatfadal 4 tliela. Dadet nejdu bil-modern point scoring system. Modern point scoring system ta' 25. Għax nimmaġina fl-2002. Min għalija 6. I stand to be corrected imma min għalija 6. Kien għatfadal 6. 6 tliela bil-point scoring system ovvjament ta' dak iż-żmien. U l-informazzjoni li tasalli anke fl-1992 ġara hekk li rebaħ Nigel Mansell u nixtieq nieħu l-opportunità la darba qed insemmu Nigel Mansell nawguralu happy birthday u għax illum għala 70 sena. Sewi leġendarju maħbub minn ħafna Ingliżi fil-Formula 1, champion tad-dinja tal-2092 għalhekk semmejtu. Imma lura għal-punt ta' Verstappen eżatt ikun fadal 5 tliela, dominanza assoluta. F'dan il-punt qed ngħidu literalment mhux jekk ħajrbaħ il-kampjonat, literalment nagħmlu l-istimi ta' meta ħajrbaħ il-kampjonat. Naraw meta jista' jirbaħ il-kampjonat, meta hija aktar forsi iktar likely li jekk bir-riżultati immorru more or less consistently kif sejrin ikollu l-aħjar ċans. L-aħjar ċans jidher li huwa l-Qatar s'issa. Iżda jaf riżultati jmorru favorih. Ma jien ma neskludix li jirfu l-Ġapun. Żgur li le, żgur li le. Ser l-istaġun ma neskludix. Ejja ngħidu, anzi dal-aħħar tista' tgħid li Perez fl-aħħar żewġ titliela ma aħjar mis-soltu. Imma kapaċi jagħmel hekk konsistentament ma nafx. Ekku, ifimni, aħjar mis-soltu mhuwiex mila aħjar ta' għalija dik il-karozza minimu għandek tispiċċa tieni post kull tellieqa. U żgur, l-average tiegħu minn għalija jekk ħaneskludi sprints għal sekonda l-scoring fl-sprints. Verstappen qed jiskorja xi 9.6 points iktar minn Perez kull tellieqa. On average, ovvjament, li daqsek qed tajt, on average, jekk ngħidu Verstappen jirbaħ kull tellieqa, Perez qed jispiċċa dejjem it-tielet. On average, ovvjament, average dejjem hija sensittiva għal extreme results u outliers, imma biex tara kif fil-fatt it-tellieqa li għadda spiċċa t-tieni Perez, kien l-ewwel darba li għamel hekk minn għalija minn Miami. Biex tara kemm hemmx konsistenza f'Perez, anke minkejja kemm hu konsistenti Verstappen, għax orajt Verstappen dominanti b'mod assolut kif edna, konsistenti għall-aħħar, imma bl-inkonsistenza ta' Perez. Pjuttost qed titilu fuq platt ukoll il-Verstappen, x'taħseb wejn? Jien qed naħseb hija ħasra l-fatt li man xej kontra Perez ta' jiġifieri imma kieku immaġina kien hemm xi Lewis Hamilton dik il-karozza ta' Red Bull jew Charles Leclerc. L-istaġun kien jiġi il-battalja l-ewwel post kont nara tiġi iktar interessanti għax xufier li kapaċi jagħmilha ma' Verstappen week in week out. Konsistentament. Li tirba' dik il-karozza li tirba' ġiex tittiera kemm f'10? 12? Min 12 tellieqa s'issa żgħat, rebaħ tnej Perez 10 Verstappen. Darba minn 6 mhix biżżejjed. U żgur li le hu. Laqqas Bottas naħseb ma kien ikollu dik ir-rata. Tirbaħ qar darba minn 4 darba minn 4. Eżattu. Jekk comparable. Daħluna xi kummenti wkoll qabel. Kif semma għattu l-Lobera li t-tullu nsellimlu fuq ta' Nigel Mansell li l-lumjala 7 sena nawgurawlu minn hawnhekk. Dan kien ċappara minn hawnhekk nsellimlu jgħidilna li s-sena l-oħra Leclerc kellu ċans kbir. Tim ħassarlu kollox fil-verità.
Ovvjament naqbel miegħek li kellu ċans jirbaħ it-titlu, iżda ma naħsibx li t-tim biss għandu tort għax vera għamlu żbalji l-Ungerija dik l-istrateġija ma nafx li jgħidu miegħu. Monaco wkoll. Iżda Anke l-Ingilterra, aħjar ma ngħidu xejn. L-Ingilterra iva meta żammew fuq l-istess tajt. Iżda l-Leclerc għamlu xi żbalji. Ekku. Most notably li semmejnija kienet ta' Franza li jisu minn hemmhekk il-moral ta' kemm tiegħu kemm ta' Ferrari niżel. Niżlet ħafna u anke konsistenza għad irridu naraw Leclerc medda ta' staġun sħiħ jekk ikollu ċans jisfida l-kampjonat. Hemm differenza bejn tirbaħ tlielaq regolari, tirbaħ 1 in 3, 1 in 4. U differenza bejn tirbaħ kważi 1 in 2 races li realistically jekk trid tagħmel biex tirbaħ kampjonat. Il-konsistenza għad minix qed nara. Ekku, bħalek inħoss. Infatti hemm ġiex sewwi oħra li ħanitkellmu fuqhom iktar tard fil-programm. Li nħoss forsi nara aktar konsistenza, eżempju. Qed nitkellmu fuq Charles Leclerc, jekk kelli opinjoni fuq. Iva. Naħseb li Charles Leclerc m'għandux futur twil mal-Ferrari. Ma nafx kif tara diżar fi sad opinjoni heated. Iva, naħseb it-tifosi bħalissa jekk ħajsimgħuna. Jgħidu l-estoruħna għal-barax ta' kummenti. Kif isser? Qed nistenna xi kummenti vera. Jien inħoss li hemm naqas strained relation bejnietom. Speċjalment fil-bidu tal-istaġun. Ara, ħanibdew minn hawn. Jiena naħseb Ferrari kellhom aspettattivi fil-bidu tal-istaġun li jkunu jistgħu jisfidaw Red Bull fuq mod regolari. Iżda malajr wara telliqa jew tnej bdiet tidher ovvja li da ma kienx il-każ. Mbagħad fil-bidu ejja ngħidu kif l-ewwel telliqa barra engine failure. Awstralja qas jagħmel dawra waħda u barra. Miami jaffeċ il-qualifying. Ferrari ħawdu tgerfixa f'Monaco bit-tire change. Minn meta kienet. Qualifying Kanada. Qualifying Kanada. Spanja qas idea ta' x'ġara, ta' x'porkerija kien hemm. Għax li tagħmel telliqa li tajt ma kienx hemm xi obvious mistake minn naħa oħra, just xejn. Jisu spiċċa 12 post jew fejn spiċċa xi l-karozza daqshekk kienet ħażina hekk. Dik li just għalhekk isu jiena nifhem x'inti tajt li m'hemmx futur sabiħ. Id-domanda fuq band oħra u mbagħad hija min jieħdu rhetorically speaking għalissa. Jien għal dik kont ħaniġie. Ovvjament ngħidu li 2026 ħajkun ir-rule changes. Dik is-sena sab naraw tibdil drammatiku fid-driver market, jien hekk inħossni. Hemm ċans qawwi għalija dik. Jien ngħid li bħalissa timijiet li huma iktar ħajru xufiera mill-Ferrari hemm tnejn bħalissa. Ekku. Ovvjament ir-Red Bull u l-Mercedes. Eżatt. Issa nibdew bir-Red Bull. Ir-Red Bull għandu ċans żgħir jiddependi fuq Perez. Iżda l-problemi li ma nafx kemm għandhom bżonnu. Jien naħseb dik eżatt għal dik kont ħaniġi ma sibx li Red Bull ħajħallu ikollhom ġiex sewwieqa li ħajspiċċaw jiġġieldu ma' xulxin. Tiġi sitwazzjoni simili. Għal kif kellhom il-Mercedes. Hamilton u Rosberg, eżatt. Li għat-tim mhijiex healthy. U żgur li il-problema li għandhom Red Bull. Iżda Mercedes jiddependi kollox fuq Lewis Hamilton. Ejwa, dik hemm iktar skop. Kemm ħajdum? Eżatt. U qed jgħidulna sew, għadu ma ġedditx il-kuntratt, iżda jiena nemmen ħajerġa' jġeddet imqar sentej oħra, imqar sena d-dieħla.
Imma kif qed tajt inti, da mhux sejtu mal dejjem ta' dejjem fl-aħħar mill-aħħar dana għandu 38 sena, mhux iżda mbagħad għandi opinjoni dwar l-età li ħanitlu għaliha. Imma da mhux sejtu mal dejjem ta' dejjem, da ad infinitum. Oħra, issa jiena mhux se ngħidlek ma jogħġobnix, imma George Russell jaf ħajġu f'punt Mercedes jgħidu huwa affidabbli biżejjed li meta jiġu biex ikollhom karozza mill-aqwa li iva jistgħu jisfrudaw għall-kampjonati insa dal-aħħar sentej għax ma kellhomx il-karozza għall-kampjonat għal sfida fil-kampjonat, allura kemm hemm titlef fil-verità? Titli xejn mhux ħafna. Biex jisfidaw il-kampjonat. Semmejt il-Red Bull bil-konsistenza, dominanza bil-konsistenza ta' Verstappen. Kemm għandu bżonn teammate jippuxja dak it-tip. Red Bull jisom jisforzaw title fight ma xaħat ieħor. Ngħidu kollox sapera Perez tkun batu dal-istaġun ma xogħol qed jagħmlu Red Bull l-ewwel di. Ekku, in-nies jikkritikaw għax spectators jikkritikaw ħafna għax team orders, ma jħallux għom xie ġildu, fimtni insomma. Jekk għandek sewi pal Verstappen tant konsistenti. Il-livell li trid tilħaq biex. Inti l-għanti għak bil-Formula 1 pal-latin, x'inhu mhux li tirbaħ. U mhux hekk, u ma x'importom. Eżatt, jiġifieri m'għandek ma jinteressaħhomx kif jekk ir-rebħa tiġi faċli aħjar għattin. L-isforza title fight bħalma kienu spiċċaw ġara fil-Mercedes. Eventualment, eżatt. Issa ħalli għal-Mercedes kellhom id-dominanza u sapun. Ekku. McLaren splodit f'wiċċhom it-title fight bej teammates għax nafu x'ġara fl-2007. Imma Mercedes għal-ġid tagħhom kienu tista' tgħid fortunati li l-oppożizzjoni kienu relattivament fjakki dak iż-żmien allura title fight. Sa punt in-nies jgħidu b'nalla kien hemm title fight bejniethom, żammet ċerta livell ta' interess. Ejja ngħiduha kif inhi. Objectively speaking, ara kif qed tajt int dwar Leclerc ma' Ferrari biex nerġgħu isna nduru fuqha. Option oħra li forsi nara imma kemm objectively hija aħjar minn Ferrari mbagħad hija dibattitu kompletament differenti u kompletament differenti. Aston Martin. Għax Alonso nafu li għandu żmien Stroll li ngħidu kif inhi igawdi mill-fatt li missieru u għassi. La missieru jifqemek hemmhekk ħajbqa' tifertiegħu. Ekku, m'hemmx. Imma Alonso again, tajjeb kemm hu tajjeb għadu. U sejdum lek għal dejjem, laqqas. Jiġifieri se jasal f'punt li Alonso ħajwarrab, probabbilment, ħajkun hemm opening, x'se jiddeċidu jagħmlu Aston Martin, jaf jasal pereżempju 2026, eżatt. U żguru oħra ġejja l-Honda dak iż-żmien, allura hemm aspett ieħor jaf forsi jikkonvinċu sewi ieħor. Imma fil-verità vera ma nafx kemmi the happiest of marriages, Leclerc u Ferrari. Imma u bat tittara kemm hemm min lest assolutament jieħdu. Hemm dubji u li huma aħjar minn Ferrari, naturalment, għax billi semmi li l-ħass mhux se jmur hemm bir-rispett kollu. Jew mal-Williams mhux se jmur lek hemm, m'hemmx wisq skop. Jien naħseb di situazzjoni tfakkarni ftit mhux eżatt, però Riccardo meta talaq minn mar Red Bull. Isu kien hemm it-tim ir-relazzjoni jibdew jmorru lura. Ir-relazzjoni ġiet sanaqa toxic lejn l-aħħar. U Riccardo spiċċa għalija jagħmel l-iżball
li mar Renault u switu Ares fil-fatt. Ekku, għatma breġa kien l-istess level għajdu kifini. Eżatt, telli għawada biss rebaħ minn U żgur. Iċi Leclerc ma jistax jirrepeti l-izbal. Ekku, fil-verità, any move li jagħmel minn barra l-Ferrari biex jitlaq mal-Ferrari sa kemm mhux Red Bull realistically u d-domanda l-oħra mbagħad retorically għax jambu. Huwa riskju. Dan actually jfakkarni f'xi ħadd ieħor imbagħad la darba semmejt li Ricciardo ma ħammur għal xi ħadd ieħor. Hamilton mal-McLaren. Hamilton telaq minn mal-McLaren fl-2012. Kulħadd inħassat meta telaq. Jien niftakar li nisma' li ħajitlaq minn mal-McLaren biex imur mal-Mercedes. Kulħadd x'ħaj gwadanja minn jadi. Issa vera tista' tgħid ħadmet u veru li ħadmet imma huwa riskju movek li tieħu iktar ma tmur il fuq fil-rank tal-Constructors Championships iktar move għal xi tim ieħor huwa jekk riskju. U koll jiddependi ovvjament kemm inti għandek il-karti favorit. Jekk insewwi xi bħal ma kien pereżempju Kimi Raikkonen mal-Ferrari, kienet ovvja għalih. It was his final best move if you like. U mbagħad li jmur x'imkien ieħor għalih. Ma kienx immotivat bil-flus neċessarjament. Kienet iktar passatemp, kien jaf li wasal more less vinu, mbagħad nafu irtira, etc. Charles Leclerc għandu ħajja 26 sena fottu. Laqwa tiegħu. Jiġifieri dak move ieħor Hamilton kellu 28 meta mar mal-Mercedes, jiġifieri mbagħad faċli ġiba ħażina darba. It-timiet tajbin ikunu set in stone, ma jkollhomx bżonnok. U xejn tibqa' imkaħħal bil-Malti fil-midfield jew xi ħaġa mhux daqshekk rewarding. Allura vera hija sitwazzjoni diffiċli bejn Leclerc u Ferrari, ma nistgħux idduru mal-lewża fl-aħħar mill-aħħar. Daħluna wkoll xi kummenti dan kif fuq Leclerc jidillu li kellu qatt ma kellu bħala sena l-oħra u li dan il-punt interessanti Sainz iffirma pre-contract mal-Audi wkoll. Hemm xi rumors li jekk qed jgħidu ngħiva li Sainz jista' jkun li firma pre-contract mal-Audi, però xejn mhu kkonfermat fuq dal-każ. Eżatt. Christian Tar minn hawnhekk insellimlu. Insellimlu wkoll. Hemm jgħidux li kuntratt sa 2026 kważi lest b'option li jġeddet aktar. Fil-ferma tiegħi Leclerc u Ferrari mhumiex vinċenti. Ferrari dalu dati għall-aħħar u Leclerc taħt pressure falli ta' spiss. Punt interessanti da, jgħidu li Leclerc għandu kuntratt sal-2026 żgur u jista' jġeddet iktar. Possibbli li jibqa' dak iż-żmien smajt xi erba' bit fuqha. U kifet isni kifet lek fl-aħħar mill-aħħar. X'options ovvjament aħjar għandu minn hekk. Hemm xi garanzija, probabbli li hija r-risposta. Allura nifhem jekk hu veru dejjem jekk ġeddet sal-2026 mal-Ferrari għax ma nafx għandu neċessarjament l-options. Jiddependi kollox jiġri Lewis Hamilton u l-Mercedes għalija. Ekku, eżatt, u diki. U oħra ta' Carlos Sainz għax la darba daħaltu fil-xena. Iva smajta, titpatpita li jmur mal-Audi, ila ċaqċaq, mux ħażin. Carlos Sainz skadilu l-kontrat fl-aħħar tas sena d-dieħla. Jien onestament nasib għal ġiex naħat. It is the right time fl-aħħar tas sena d-dieħla li Ferrari u Carlos Sainz ma jibqgħux iktar flimkien. U naħseb hija move sensibli li Sainz imur ma naħseb
Sainz again. U għaf situazzjoni ta' Leclerc, imma probably Sainz mux ta' dak il-livell laqqas. Allura Sainz imux imkien ieħor Campbell. U oħra Carlos Sainz. Ekku, u Carlos Sainz għandu kważi 30 sena. Ġifieri issa it's a bit of a last chance, last gamble, last throw of the dice. Da l-istess. Allura issu nifhimha li jmur mal-Audi. Ovvjament imbagħad meta jasal żmienu naraw ftit x'se jiġri bil-line-up li hemm bħalissa fl-Alfa Romeo, Valtteri Bottas u Guan Yu Zhou. Naħseb jiena jidher laqgħet insemmuhom bħalissa jidher li it-tnejn li huma ħajibqgħu għas-sena d-dieħla. Min għalija Bottas jiskadilu l-kuntratt fl-aħħar tas-sena d-dieħla mal-Alfa li ħajsiru Audi u laqgħet insemmu l-Alfa smajt pappita interessanti. Li jgħafri mal-ħass, u xek. Eva, neħaj morru mal-ħass, Alfa Romeo ħass. Ija kurjusa x'se jagħmlu l-ħass, la darba, isna nsemmu driver market, fuq ħansemmihom. Ija kurjusa x'se jagħmlu ħass, il-ħass jidher li Hülkenberg hemm ħajibqa' sen oħra Magnussen iridu naraw. Imma żgħat, ġifieri interessanti. Jitlaq Sainz. U bat xaħat ieħor imur mal-Ferrari jrid fi żmien. Ovvjament għadu kmieni biex nagħmlu ħafna spekulazzjonijiet. Jien rajt partita sa sewwieq partikolari. Imma għadu kmieni biex tajt. Però u bat Ferrari huma f'pożizzjoni sa punt. Taħdem both ways fil-verità, timietu sewwieqa. Verstappen, per eżempju, jista' jmur ma' min irid. Kulħadd ħaj kun iridu fil-verità. Ma kemm ikun iridu. Eżatt, tant jaf li tajjeb. Li mbagħad ovvja ħajmur mal-aħjar tim. U di fil-verità għax hija kritika oħra tal-Formula 1. Laqwa sewwieq qed imma laqwa timijiet. Mhux ovvja, ovvjament għax kulħadd jgħid Hamilton kien jirbaħ għax kellu laqwa karozza. Verstappen jirbaħ għax għandu laqwa karozza. Iva, veru, probabli għandhom kellhom u għandhom laqwa karozzi. Imma, mux, jekk dawn huma sewwieq ta' dak il-livell. Daw għandhom l-abilità. Imorru fejn iridu fil-verità, dan istess fil-futbol. L-aħjar player, ma jmur. Ma l-iktar proġett li tikkonvinċih. Għax jaf li hemm timijiet jiġru warajh, mhux hu jiġri warajhom, l-istess Verstappen tim jiġri warajh u jagħmel minn kollox biex iżommu, l-istess Hamilton kien fi żmien. Ferrari għandhom dik il-problema li objettivament iħajru l-aħjar sewwieq jew sewwieqa hija up for debate għalija. Verstappen. Naħseb li Mercedes u Red Bull huma aktar attrajenti bħala timijiet. Eżatt, jien hekk nara personalment u di jiena għandi ħbieb ma' Ferrari niddiskutiha dil-punt u hemm ħafna jaqblu Ferrari mhux f'pożizzjoni li jħajru Verstappen, nasib laqas huma f'pożizzjoni li jħajru Hamilton jew Russell, onestament. Forsi Perez għax ma jżommuhx ir-Red Bull għax tipo jistgħu jkampaw sa ċertu punt mingħajru, imma dak il-punt, taħdem both ways fil-verità, il-combination ta' min imur fejn. Dan kien jaġa jedinna li Leclerc għandu bħal Chris għandu kontrast lest somma rekord Formula 1. Ovvjament għandhom xejn mu konfermati ġifieri. Eżatt. Naħlef fuqha Red Bull jimmiraw għal Norris qegħdin fl-2024 u 25. Għax jekk Max jirtira kif qal wara 2028 iridu xufier ieħor kapaċi u żejr. Għadu l-bot ħafna l-2028 jiġifieri. Ekku. Hija inutli nispekulaw fuq xi ħaġa. Nifhem li timmira għal Norris għax Norris huwa sewwieq kapaċi ħafna, imma biex tajt jirtira billi qed jgħidlek illum. Biex inutli ġib sewwieq għal 5 snin oħra għax ta' jista' U bat stepping stone driver, Norris mhux ta' stepping stone driver,
li t-grumi aħna rissandu l-esperienza fil-Formula 1. Iġviri, għax Norris, it's early to say. Imma insomma, naħseb inkoplu għal-punt li jmiss, x'taħseb? Eżatt, diskutajna ħafna fuq dal-punt. Mela, punt li jmiss tijak. L-iktar tim dizappuntati dis-sena kien l-Alpine issa meta tqis li baqgħu prattikament fejn kienu dej sena l-oħra u ma jidher l-ebda titjib. Tant hekk telqulhom Ellen Pierman u Otmar Szafnauer, nejn l-iktar nies kapaċi fost il-produkt tal-Formula 1. Naqbel miegħek, l-Alpine stennejt ħafna iktar minnhom dal-istaġun żgur, stennejt li ikunu iktar viċin ta' top 4 li l-om jgħidu li jridu jimmiraw għalija xi 5 snin issa naħseb. Tajjeb ngħidu li huma constructors team u bħala constructors team nistenna ħafna ħjar minnhom. Speċjalment la darba issa rajna l-Aston Martin u McLaren jagħmlu qabża kbira. Jiġifieri la daw iż-żewġ timijiet għamlu qabża kbira għalfejn l-Alpine baqgħu fejn kienu. Naħseb għandhom problemi ħafna kbar milli Otmar Szafnauer jew sewwieqa. Hemm problemi li interni li jridu jiġu solvuti f'dan it-tim għax jispiċċaw dejjem jibqgħu hemm it-tfil tim. Ekku, l-Alpine kif more less inti ilhom snin jgħidu 100 race plan u mbagħad tinbidel 5 years, proġetti differenti, fejn qatt waslu, dejjem ishom ir-raba' jew l-ħames jispiċċaw qatt ma jimxu ħafna iktar il-qudiem. Tisa punt, Ricciardo rajnija mar magħhom fl-aħħar tal-2018, bidu tal-2019, għamel sentej, ma baqax magħhom. Alonso ġie lura wara sentej telqilhom ukoll. Oscar Piastri kien l-Academy driver tagħhom. Spiċċa mal-McLaren. Xi ħaġa aktar profonda. Cyril Abiteboul tela kemm qatt marru aħjar wara li tela mhux wis. Xatt li? L-istess fejn kienu baqgħu jekk l-istess Selma. Ntejt li vera ħadu r-rebħa fl-Ungerija u xi podju. U nkunu onesti ċikka kienet dik ir-rebħa. Imma biex bħala constructor team nippretendi bħala works team, skużaw, nippretendi li tkun qed tiġġieled mal-aqwa 4 timijiet ta' Formula 1. Mhux hekk kważi timmira, anke jekk forsi ma jirnexxilekx, biex tidħol mal-ewwel 3. Tkun kważi qed taspira lejn dak il-livell mhux iżu l-5 u kollox jgħaddi. Issa telqu Szafnauer u Ellen Pierman imorru ma' timijiet oħra. U probabbli speċjalment Pierman ilu fil-Formula 1 żmien u għomor. Anke Szafnauer ilu ħafna. Imorru ma' timijiet oħra, proġetti differenti. Asnu ħoda kbira, mbagħad ikunu ma' tat-timijiet u jkunu qed jispiċċaw quddiem l-Alpine ukoll. X'issu dejjem imorru round in circles Alpine. M'hemmx issu ambizzjoni. Xej, ekku, just stagnant bħala tim, dejjem fl-istess livell. M'hemmx jgħidu hemm viżjoni, imma m'hemmx issu pjan serju to execute it. Jew li tara li ħajaslu. Jien narhom għax naf nissegwi ħafna Premier League. Isom xi tim bħal Crystal Palace, ma nafx għara ġieni frasi. Jibqek fil-midfield. Isu tipo ta' tim irrelevanti ngħidu hekk. Jibqa' fil-midfield mingħajr ebda improvements. Ekku, ġust bil-table. Bil-team. Isalvaw dik kull sena. U bas anke pereżempju meta jippruvaw xi ħaġa, anke meta jippruvaw xi ħaġa ġdida, jispiċċaw jaqtaw qalbhom jaraw li mhix sejra daqshekk tajjeb, bla semmejt Crystal Palace għandlok eżempju. Issa bid-difetti kollha tiegħu ppruvaw jaqbdu l-Patrick Vieira jilagħbu futbol isbaħ, kienu kważi
risku li jaqgħu is-sena l-oħra, keċċew u spiċċaw reġgħu daħlu Roy Hodgson. Coach li all right, iżommok fil-lig, sod, imma going back, turning the clock back fil-verità, jisek, kemm ħadd avvanza, wattara tibit bħal Brighton Roy, imma għan wara fil-futbol, sekonda, imma tal-istess bl-Alpin. Nista' nikkomparawhom, vera eżempju. Analoġija. Eżatt, issa. Antonello fil-kommenti semmilna punt. Kurjuża żgur. Eżatt, għax kif fajn. Tasbu li b'not isterranġi l-affarijiet ġew Enstone. Le, ma taċ nara l-ottimizmu jien. Le, għazziet. Wara li jagħmel mal-Ferrari. Mal-Ferrari rajna x'għamel. Issa vera Ferrari u batim. Imma Ferrari differenti, mhux għax m'hemmx ambizzjoni. Ferrari iżofru minn wis nies li taħlu subajhom fit-tim. Politika. Konfużjoni assoluta. Konfużjoni. U sappunt ebdi l-konfużjoni f'Alpini. Alpini wkoll ejja ta' Panejda. Isu hemm ir-Renault Group. Hemm in-nies tal-Ingilterra tat-tim tal-Formula 1. Kważi l-aħjar żmien, ara kemm kważi bil-kemm kellhom flus. Meta kienu Lotus. L-2012-2013. Larax il-ħasra għax ġewinament ma kellhomx flus. X'kellhom Kimi, Grosjean, kellhom nispal James Allison u kienu bnew struttura u kienu jiksbu riżultati. Jalla jidher li spiċċaw. Darba jidher li spiċċaw it-tielet jew raba, darbtej u kienu regular li jispiċċaw podiums. Kien hemm. Raikkonen fl-2012 kienet iġġieled tat-titlu. Mela. U bat 2013 ma beżawx għalih. Vettel kien dominanti, però Ekku. Raikkonen ħadlu l-ewwel tal-liqa u kien raba ħafna. Mela, u l-2012 kif qed kien dejjem hemm u ma kienx ħażin fl-2013 imma mbagħad relazzjonijiet they deteriorated badly għax ir-riżulta li Raikkonen ma kien qed jitħallas kważi qatt għax li tagħmel ma kienx hemm flus għax naħseb ambizzjoni u execution iktar kienet hemm dak iż-żmien. U pereżempju kont ħammur naqa' fil-passat. Ta'tim bħal Force India, li l-lum il-ġurnata huma tista' tajt Aston Martin. Ma kellhomx ħafna flus, imma kellhom struttura. U ma kellhomx aspettattivi li jirbħu kull tellieqa kull ġimgħa le. Ma kellhom struttura, kellhom viżjoni. Dejjem kienu qishom imorru aħjar milli kulħadd jistenna, kellhom nies. U bil-flus waslitu mal-proġett tal-Aston Martin. Ekku, eżatt. Naraw li kien ta' suċċess. Sista wara. Suċċess relattiv, eżatt. Wara batuti su qed jidher li qed isir xi improvements. Iżda, ħalliġi appunti dwar Aston Martin. Li mingħajr titjib fil-karozza huma jafu jispiċċaw barra mill-ewwel erba'. Żgur. Dej isna wara Spanja l-Aston Martin tidher jisa karozza kompletament differenti mill rajna fil-bidu tal-istaġun meta kważi l-unika kompetitur ta' Verstappen u Perez kien Alonso, issa l-Aston Martin jinsabu ir-raba' 5 l-aqwa karozza. Ekku. Li għadaw kważi inkonsistenti saru ukoll. Ija, u nsemmi xi ħaġa oħra, ħabbat it-tieni sewwieq tagħhom ħajkun problema. Iva, naseb diġà kien problema fl-ewwel parti. Eżatt, Alonso meta l-karozza kienet hemm dejjem ġablek ir-riżultati, bħal wieħed għamel dik l-sprint race ta' Span, hija dejjem nemmel li immassimizza r-riżultat. Ekku. Stroll naraw 4 postijiet, 5 postijiet wara sieħbu ġieli għas kien jispiċċa mal-ewwel 10. Ekku, daqqa taraħ pereżempju jispiċċa l-5 u qudiem sieħbu. Daqqa taraħ għas jiskorja punti mġidden, m'hemmx dik il-konsistenza, just wild. Ejwa,
Ekku, fil-fatt għalija they had a lot of chances there for the taking fl-ewwel parti u ma naħsibx li ttieħdu. Aston Martin it-titjib fil-karz ta' McLaren. Iva, dik ukoll. Dik ukoll. Li qed titfalhom il-pressjoni issa. Eżatt, dik tejbu ukoll. l-karozza x'inkella jinspiċċaw bħalissa t-tielet positiv fil-kostrutturi jekk li se jisbaħ, ġew jitilfu t-tielet ir-raba' forsi hawn ħames post. Hemm dak ir-riskju żgur. U again, Alonso waħdu kemm jista' wasal. Għalija, onestament, naħseb kien hemm ċansijiet biex iva ikunu anke jiġġieldu għat-tieni post bħalissa fil-kampjonat tal-kostrutturi, mhux qegħdin jitbedu minn mal-Mercedes ġimgħa wara ġimgħa fejn jidħol il-kampjonat tal-kostrutturi, bħalma su bdejna naraw dal-aħħar tliet tliela. Mela, nista' mmorru għal waqfa żgħira ta' riklami, ibqgħu magħna għat-tieni nofs tal-programm. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Fis importanti mingħand Game Breaker. Nhar is-Sibt ta' Awwissu, Game Breaker ser ikun qed jorganizza sejr fejn matulu inti tkun tista' tieħu skont ta' xejn inqas minn 25% fuq il-kodba kollha li hemm mal-beħ, ċertu statwi u figuri kif ukoll fuq il-kollezzjoni kollha ta' Funko Pop li għandna bħalissa għad-dispożizzjoni tagħna fil-ħbut li għandna ġewwa Birkirkara. Barra minn hekk, bil-loyalty scheme il-ġdida li qed noffru, inti taċċerta ruħek li dak li tonfoq illum se tigwadanja mintu fil-futur b'skonti sensazzjonali fuq il-prodotti kollha li Game Breaker joffri, prodotti ta' kwalità ta' divertiment garantit. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Għal-bonu t-sunobra, t-karbuda. Merħba lura għal-tieni parti tal-programm, nistgħu nimxu għall-opinjoni li jmiss li hija ta' Andrew. U jgħidilna li l-Mercedes huma l-iktar tim li jmassimizzaw ir-riżultati tagħhom meta tqis li l-karza li għandhom qudiemhom fost il-constructors kollha. Mela, naqbel miegħek li Operation li Mercedes flimkien ma' Red Bull Eżatt, għax hemm ir-Red Bull fin-nofs. Hemm differenza żgħira mbagħad li rrid forsi nagħmel biex niddistingwi bejniethom fuqha.
pero flimkien ma' Red Bull ma narax tim ieħor li operation li pit stop strategy is-sewwieqa huma daqshekk organizzati u jimmassimizzaw ir-riżultati tagħhom. Kompli jgħidilna fuq dal-punt. Naħseb jiena differenza iva Red Bull jimmassimizzaw riżultati Verstappen dejjem jirbaħ ma tarx tista' tmur aħjar minn hekk dak is-sens. Jien naħseb id-differenza Russell għandi feeling li jimmassimizza riżultati relative għal karozza li għandu naqra aħjar minn Perez mar Red Bull relative għal karozza li għandu. U allura bekk naħseb nagħti edge żgħira lil Mercedes fuq dan il-punt. Dit wassalna għal-punt tiegħi li kont ħansemmi li jmiss vera tajjeb. Il-fatt li Russell u Perez kienu fost l-iktar sewwieqa diżappuntanti tul l-ewwel nofs tal-istaġun. Anke naqbel miegħek li Russell kien aktar kapaċi massimizza r-riżultati tal-karozzi tiegħu minn Perez stennejt aħjar minnu dal-istaġun. Rajt statistika li fit-tliela Hamilton qabbes li Russell 9 drabi u Russell 3 darbiet. Ovvjament qed ninkludu DNFs, imma xorta. Ekku, le, naħseb dis-sena Hamilton tista' tgħid kwit. La ħafna paroli kbar tax, mhux għax nisma' hemm ħafna nies li ilhom jistennew biex Russell jirbaħ il-Hamilton bħala l-indikazzjoni tista' tgħid hemm din l-arja speranza minn xi sections tal-Formula 1 biex Russell jeleb Hamilton ilhom ħalqhom dal-istaġun. Ekku, ilhom ħalqhom. Russell kien hemm xi tliela fejn għaffeċ fosthom Kanada għaffiġa waħda mhux ħażin hemmhekk. Kien naqra sfortunat fl-Ingilterra, Russell, għax Hamilton ġietu naqra tajba bis-safety car, hemmhekk u spiċċamel il-pit stop u Hamilton kiseb il-podium f'dik it-tellieqa li għakost kienet tikka fortunata. Imma mbagħad pereżempju Russell fil-qualifying fl-Ungerija he simply didn't deliver. Ma jistgħux noqogħdu ndurru mal-lewża. Alright, Awstralja kien sfortunat ħafna Russell. Imma bħala pace, il-puntu li bħala pace ikun wara Hamilton. Dejjem, isek l-expectation. Fil-qualifying it's been a bit of more of a mixed bag. Imma mbagħad fit-tellieqa għax dejjem rajna iġibu lura lil Russell. Kważi isek dejjem tistenna Hamilton ħajirbaħ head to head tellieqa bejniethom li jmur aħjar minnu. Fil-fatt, anke jekk taqta' DNFs mix-xena, he's edged Russell twice as many times. Russell mara aħjar minn Hamilton 3 darbiet. Hamilton jekk teskludi li Russell kellu ġiex DNFs 7 darbiet. 7 darbiet. It's a lot. Meta tqis, it's a big golfing class. U mill-banda l-oħra, Perez, Verstappen terġa' domina iktar mill-li Hamilton domina lil Russell. Diġà tkellimna fuq u ftit Perez mhux għandu ħafna fuqu, iżda meta l-ewwel 4 tliela rebaħ 2 minn 4 stennejt li forsi Perez ħajt challenge lil Verstappen. Anke lejn l-aħħar ta' season li għadda Singapore sa' aħjar minn Verstappen rajnieh jisu forsi għandu ċans. Ekku. Kollu ġlida ma' Verstappen iżda xejn u ġieli bħalma konna tnejda għas tispiċċa t-telefos dik il-karozza. Eżattu. U l-ar performances tiegħu kienu fil-qualifying. Saħan sitra il-korreġini jekk għandi żball għandu Q3 appearances daqs Alexander Albon bil-Williams. Mhux Amerika l-kollox. Li hija imbarazzanti. Qegħdin viċin temmek ħafna x'għamel sekwenza Renju Unit, Awstrija. Ħames tliela ma marx Q3. Mela ħames. U kien hemm oħra fil-bidu tal-istaġun
L-Awstralja fejn m'għaddix għat-tieni eżatt, f'Melbourne fejn m'għaddix għal Q2 laqqas Perez, ġifieri 6 darbiet m'għaddix ta' għal Q3. Biex isninna laqqa il-punt u m'għandhomx. Ekku, il-punt biex nara naqbel miegħek li Russell u Perez deludenti kienu dis-sena, imma ma kienu deludenti jien nara in very different ways. Perez naħseb deludenti l-iktar għax għandu karozza biex imur ħafna ħjar u isek you don't see him quite make the most of it. Russell iktar naħseb jiddeludi relative to his teammates, relative to dak li qed jikseb. U minnu wkoll li Perez qed jiddeludi relative to his teammate, imma Perez jiddeludi anke relative to the car. Perez nistennih li wara Verstappen ħankun onest ma mhux daqshekk ta' gap. Tajt ikun one position jew tnej waraj on average every race. Imma mtliela Kanada qas fuq il-podium, l-Ingilterra xejn. Alright, l-Ungerija spiċċat it-tielet, Belġu spiċċat-tieni, Awstrija spiċċat-tielet, Imma, per esempio, Spanja qas spiċċa fuq il-podium. Monaco qas startja. Xejn ma qabatu dikinhar. Issa vera dik it-trakka jekk bat qualifying ma tagħmel xejn u absolutely ħadet, imma tara Awstralja qas kellu podium. Ħanġib per eżempju ta' Monaco mill-sirku fl-2018, Verstappen beda mill-aħħar u nexxielu jikseb 9 post. Ekku, bina u minn hemm salva xi ħaġa. Karozza għal li kienet għal. U żgur. Jiġifieri vera tgħid kwalifika l-aħħar u jekk tikkwalifika l-aħħar Monaco bil-Malti għax-xaqqa tamma. Eżatt. Xorta waħda turi li Perez kien diżappuntanti għall-aħħar ta' season. Ekku, u naħseb Russell, u d-differenza bejn Russell u Perez, vera li deludenti t-tnejn li huma, imma għanduna iktar nies jitkellmu fuq kemm Perez kien deludenti milli kemm kien deludenti Russell nemmen jiena. Għax l-spotlight id-aktar fuq l-spotlight ħatkun fuq l-aqwa team, ovvjament. Dik waħda, u issu tiġi għal-punti għalli isniet insemmijin kif Perez jiddeludi meta tqis il-karozza li għandu u mhux biss neċessarjament jiddeludi relative to his teammate. Russell, isna kif qed ngħidu, jiddeludi relative to his teammate, allura forsi ma jitkellmux daqshekk dwar għax your teammate tiddeludi mod. Għaxu issu kif edna, they've maximized the results pjuttost tajjeb dis-sena il-Mercedes. Jinsabu t-tieni fil-kampjonat tal-kostrutturi, jiġifieri isli m'hemmx it's very difficult biex jelbu Red Bull. They are achieving what they expect. Allura forsi veru qed jiddeludi Russell, imma ma tiġix mitkellma daqshekk l-affari. Ukoll dal-aħħar Russell rajnieh jagħmel xi żbalji bħala racecraft ukoll. Operationally naħseb, sebbejtom operationally Mercedes is-sena. Fil-qualifying right shifted Gerfix, Spanja kellhom naqa' taħwida u spiċċaw taħlu f'xulxin. Belgium, alright, ma taħlux f'xulxin, imma kien hemm 4 mix-ups naqra koroħ. Operationally Russell naħseb avolja he didn't quite deliver f'Q1. I'm not sure they got it right either. Ħankunu onesti. Ġifieri naħseb operationally huma tajbin Mercedes imma skużani naħseb fil-qualifying dis-sena Mercedes operationally. Miami wkoll kellhom xi ħaġa nsejt fil-qualifying. Ma tantx kellhom pace u mbagħad ishom irkupraw fit-tellieqa. Ma fil-qualifying qabel tinaqqas għadda għal Q3. Eżatt dik iva. Ma dik ishom kienet iktar nuqqas ta' pace naħseb milli operationally. Per eżempju,
Spanja minn għalija Russell m'għaddiex għal Q3 kien jew biżgiċċa għadda. Operation li għax huwa ma jistax noqogħdu nduru mal-lewża, hemmhekk kien hemm tgerfix. Belgium fl-sprint qualifying speċjalment kien hemm tgerfix. Operation li it wasn't quite there. L-Ungerija it was probably a bit disappointing għal Russell. Ġifri, hemmhekk hemm room for improvement, ma naħseb biex isna naqdu żewġ punti tal-konsistenza u tal-delużjoni. Jien ngħidlek li Mercedes kienu l-iktar tim li massimizza riżultati relative to the car they have. Għax minkejja li forsi Russell kien tikka deludenti, qed jideludi relative to only his teammate, mentri Perez u qed jideludi relative to the car he has. Allura naħseb ir-Red Bull results wise forsi qed jispiċċaw ma jirnexxilhomx jimmassimizzawhom. Fuq dan punt li Russell qed jiddeludi tkun deludenti bdej jsiebu. Iċ-xirin taħseb li Hamilton is overachieving the car? Sa punt forsi, sa punt. Naħseb iktar minn overachieving imma il-mod ta' how week in, week out he's getting the result you expect. Noddom fuq sobajja l-ammont ta' tlilaq fej Hamilton. Noddom fuq forsi tnej ġuni frasi tlilaq fej Hamilton jisu he didn't maximize the result you could expect, get the result you could expect out of him. As niftakar waħda nkun onest. Tiġini frasi. Forsi it-tlet titli li għaddi frasi. Waħda minnhom kienet l-Awstrija. He kept making mistakes with track limits. Dik kumbatija dibattitu fuq track limits tal-Awstrija kif għandha tissolvi għal darba oħra. Is-Saudi Arabia ma tantx mar tajjeb fil-qualifying. Allura spiċċa it-telli he recovered quite well, imma probably Sara kienet ġa saret hemmhekk. But prova niftakar it-telli. Jisseħu Miami, forsi ma għaddix. Iva, Miami, għax il-qualifying ma marx tajjeb, u reġa' kupra. Meta tara Hamilton maximized the u anke f'daw tnej minnhom. Saudi u Miami. All right, ma marx tajjeb fil-qualifying, imma mbagħad xorta. He still managed to get probably the best result he could hope for. U dik l-execution tagħmel differenza enormi. Dik jaf iġib teammate jider, dik naqra deludenti. Purament mux neċessarjament ħabba overachievement, kif forsi semmejt inti. Nasib kien hemm moment ta' overachievement dis-sena minn Hamilton, meta ġab il-pole position. Eżatt, il-pole position fl-Ungerija. Imma l-bqija, it's more just a consistent level by Hamilton that's very high relative to the car expected. Allura, hija diffiċli biex telbu, u Hamilton għandu storja li jiksrek pala teammate jankun onesti. Rosberg spiċċar tira parti għax naħseb Hamilton mentalment kisru. Bottas. Dak il-kapja fil-2016 isu kienet bizzejet. Kisser biex għamilha, kważi. Mara above and beyond. Bottas relativament faċilment elbu Hamilton over the span of 5 years across the whole board. L-unika teammate li kellu li jelbu l-Hamilton apparti Rosberg kien Button fl-2011. Eżatt, imma meta tqis il-medda ta' 3 snin, orajt l-2011 veru. Għamilha dejjem fuq medda ta' 3 snin. Pero jien naħseb ma rridx niddevjaw bis-suġġett, però bejn l-2010 u l-2012 turi kemm kien xufir ta' vera Button ukoll. Iva, Button kien xufir kompetenti ħafna. Iva, dawk it-tlielaq kienu speċjalità tiegħu. U Hamilton, la semmi Button naħseb kien kompetenti ħafna minn daqshekk. Imma Hamilton speċjalment fl-2012 l-operations tal-McLaren ta' kienu disastru. Li wkoll naħseb ġabu l-Button jidher li rebaħ iktar minn Hamilton kultant.
ċerta pit stops li tibda tara tal-biża. U kien hemm xi sena nafx jekk hux l-2011 jew l-2012 li kollu jitkisser ġo massa kien Hamilton. L-2011 dik. 2011. Dik kienet taħseb l-iktar sena. U naħseb laqas ninkludi s-sena l-oħra, u s-sena l-oħra by his standards kienet one of his worst ever years. L-2011 xej, kien mandra Hamilton, u xorta rebaħt l-darbiet għal-ġiħna f'dik is-sena. U hija għal-level u li l-istanna minn Hamilton. Eżatt, dik is-sena we was so below par, li qatt ma niftakru għazin daqsek. Pero, qed insammu l-Hamilton u skontok li normalment jingħad li l-sewwieqa jibdew joqsu wara ċertu età rigward livell u abilità. Imma Hamilton u Alonso s'issa qed juru kif kapaċi l-kars tkun bil-kontra. Jien mhux ngħid bil-kontra għax il-pik ta' Hamilton xorta waħda nemmen li kien jisu. Probabbli għadda wkoll veru. 2018 jisnirajtu l-aqwa sena ta' Hamilton jien. U Alonso il-pik tiegħu diffiċli tgħid meta kien, però jisu l-2012 nara l-aqwa sena tiegħu. Iżda xorta waħda Hamilton għandu 130 sena, Alonso 42 sena. It-tnejn li huma qegħdin jierbu l-teammates tagħhom week in week out. Ekku, tipo apparti Verstappen, dinjali, ħejja nkun onesti. Dawk it-tnej, ittar sewwieqa konsistenti. U naħseb lemmi rephrase bid-statement li qed għax dik kienet opinjoni li jiena ħriġt għandek. Qed jużaw il-fatt li qed jużaw l-età mhux bħala negattiva ta' decline fl-abilità li forsi vera it's a negative consequence ta' l-età tikber fl-età u ma jużaw il-pożittiv ta' li tikber fl-età li tkun akkumulajt l-esperjenza u l-arfin u jużawha biex juża għal fini ta' konsistenza. Jużaw bħala pisu pozittiv l-esperienza. Eżatt. Għax ta' kbira. Il-pace ma' żmien ħajonqos. U probabbli naqqas xi ftit. Bnedmin wara kollox u daw sewwi għażda xorta. Nkun onesti. Li Alonso għadu għaddejta 42. U probabbli. U b'dak il-livell imma. U b'dak il-livell ma tantx narawha. Nasa laqqas Schumacher meta ġilura. Jien ma rajtx, jien rajt qatt ma rajt sewwieq daqshekk longevity da sta Alonso. U ovvjament jiena mhux ħanot il-ħamsinijiet fejn kienu jibdew xi żmien kompletament differenti. U dik waħda u t-tieni net kienu l-ewwel snin tal-kampjonati jibdew ikbar kienu. Forsi kunu ilhom jikkompetu pre-Formula 1 days, jiġifieri dawka mhux se noddhom u ħadd minna ma jiftakarhom ejja nkunu onesti dawk iż-żminijiet. Jiġifieri le meta tara għax aqqas Schumacher dam sa kemm kellu 43 sena. Fl-aħħar tal-2012 u mbagħad tabar darba għal dejjem. Qatt ma kien għalija jien ngħid li żbalja li ġilura fil-fatt tal-Formula 1. L-istatistiċi tiegħu setgħu kienu aħjar kieku naħseb. Ekku naħseb kieku ma marx ma' Mercedes dak it-3 snin. Ekku. Forsi vera ta' daqqatit internament ta' forsi tom pedament biex jerġgħu jibnu naħseb kien hemm tista' tajt pożittivi li kellhom minn Schumacher fit-tim. Is-suċċess ta' Mercedes fit-turbo hybrid era huwa Parti grazzi għalih, żgur. Schumacher naħseb. Jgħin il-viżjoni u hekk naħseb speċjalment meta l-Mercedes kienu tim relattivament ġdid. Għastu tal-li Mercedes ditta ta' karozzi magħrufa. Imma dawk kienu ħadu over Braun, tim li kien pjuttost threadbare nkunu onesti. Kienet miraklu li rebħu fl-2009 u rebħu għax kellhom naqra bażi mill-Honda is-sena ta' qabel. Jiġri kellu dak l-effett imma ma kienx il-prestazzjonijiet. Issa kellu Rosberg teammate li huwa kien sewwieq kompetenti ħafna l-aħħar ta' imma ma kienx dik il-konsistenza li pereżempju kellu Alonso u
Dirrata min jaf meta sejqa f'Alonso. Kimi per esempio waqaf ta' 42 bħala minn sentejn ilu. Dejt tara l-aħħar sena speċjalment. Ija kien Jagħmel naqas schoolboy errors. Iva. Tintuna li issu kien wasal iż-żmien biex jgħid ċaw u naħseb anku kien jaf li għalem. Raqsu forsi ġija qawwi jqum sa ċertu punt u naħseb sa punt. Alonso Alonso ukoll wara il-fatt li Aston Martin bnew karozza tajba qed tkompli timmotu l Alonso. Żgur dik ovvjament Kimi pereżempju kien f'Alfa li it was pretty mediocre nkunu onesti l-aħħar sentej tiegħu fil-Formula 1 l-2020 u 2021. Illum xus stoffa nkunu onesti. Ġifieri ma tgħinx il-motivazzjoni u kif qed int Alonso għandu karozza li bija jista' jagħmel xi ħaġa l-ewwel hemm u hemm differenza wkoll. U Hamilton huwa naqri żgħar, veru, għandu 38 sena, imma għadu livell konsistenti ħafna. Alright, f'karozza diċenti jekk mhux forsi tikkadelu denti by recent standards, isli Mercedes għamlu dak iż-żmien kollu jirbu. Imma għadu jikseb riżultat wara riżultat. Kiseb għamod naħseb minn barra Red Bulls. Infatti, I stand to be corrected fuq l-istatistika, imma ma neskludix li Hamilton għandu podi daqs Perez, per eżempju, dis-sena. Li turik livell ta' konsistenza. Perez għandu madwar jisu safejna fi madwar 20 punti jisu ktar minn Hamilton, imma mill-istatistika li waslit li Perez kiseb 7 u Hamilton 4. Imma nkunu onesti, meta tippretendi li Red Bull mela fil-verità fit-tliela jekk teskludi sprint. Perez 5-4 biss jirbaħ lil Hamilton fuq podi. Jekk teskludi l-sprint, eżatt. Għax Perez kiseb ġiex podi f'ġiex sprints. 5-4. Għanna li għat tkompli turi id-deluzjoni ta' Perez. Mux deluzjoni, kem kien deludenti. Imma turi kem Hamilton juri konsistenza għalija ta' dik l-età l-abilta imma daw. Għan semmi xaħġi kompletament differenti sajin, punt kompletament differenti. Xaħġa tgħid li il-tim li xena ġan ġulura wara summer break, il-tim ta' Williams jaf iġi podju f'Monza permess ta' Alexander Albon. Din naħseb liktar punt strampe jgħidu hekk li ħanġi iżda ħanejt nafuqa. Dis-sena ta' Red Bull din kienet iktar karozza pass ġu straight line. Williams. Kien hemm telliqa minnu il-Kanada. Russell kien il-kollu waraj. U xejn ma tistax jaqbżu da biċċa Williams, bir-rispett. Issa Monza kif nikkaratterizzata para trakka. Straight line speed, u dawn forsi tista' tgħid 0. 4 straights b'xi chicanes in between. Dik trakka jiġifieri il-Williams jekk strateġija tajba u jekk Alex Albon isu sewwa, nemmen li għandhom ċansi t-tielet post. Għax, ovvjament, nasib. U forsi tikka fortuna u kol, affarijiet iġuhom tajbin. Jaff issir. Fil-fatt, naħseb laqgħet insemmu Williams u straight line speed, ikolli nammetti li f'Belġium fl-aħħar tellieqa. Iddeludew xi ftit, ħankun onest. Jistaku kienet żball pa' mamlu l-McLaren. Peress li raw li ġeja x-xita. U minn dera kellhom tire degradation naqrolja Williams mill-ismajt. Jistajku li forsi tafaw. Però naħseb laqgħet insemmu Williams naħseb kien hemm qabża konsiderevoli dis-sena, mis-sena l-oħra. Mis-sena l-oħra, ovvjament.
Fatti, sabu minnajjat minn post fil-kampjonat tal-kostrutturi. Iwa, qabel Alfa Romeo u Alfa Tauri. Alfa Romeo vera disappuntanti. U le ġifiri titjib sar, specialment Alex Albon, Logan Sargent naħseb. Jien naħseb Logan Sargent kellu għalija mux jitkaċċamma jien għamil devri dal-istaġun. Ma kienx ta' barra minna u skur Sargent. Ġifiri. U kien deludenti ħafna l-axħar. Imma naħseb la darba ħansemmu l-Devries. Nafu li dan tkeċċa wara il-Grand Prix ta' Renju Unit. Imma insomma, biex nerġa' nafu Williams u nerġa' dan, veru li kien hemm ħafna titjib dis-sena. U hemm possibilità li forsi b'xorti tajba jġibu podium. Jiena naħseb ħadd tkun jibsa on pure pace alone. Qualifying hemm chances imma anke f'Monza li hija estrema jekk hemm race pace advantage konsiderevoli biżejjed b'xi naqas strateġija jaf teleb lil Williams mhix imma naħseb jaf jiksbu riżultat tajjeb ħafna. U forsi ittellaħħom post jew tejn iktar fil-kampjonat tal-kostrutturi. Hemm isfel isu minn ħass l-isfel ma tantx hemm punti, daw ma tantx iskurjaw punti on a regular basis. Allura daw jiskurjaw lek per eżempju 8 punti l-Williams jiġu post li mhux podium, ma dak riżultat kbir għalihom għall-ġida tagħhom tal-kostrutturi. Allura naħseb Monza hija opportunità, naħseb hija opportunità għal-podium, mhix opportunità faċli. Imma hija opportunità biex jissodaw it-8 post. Jissodaw it-8 post u forsi looking up. Anzi les. Ħarsu l-fuq. Jiġu 7 post, għandhom ċans jiġu 7 post jekk jaqbżu l-ħass. Eżatt. Jista' jkun kollek iġibu podium. Fil-kummenti qed nara l-Antonello u l-Karla minn hawn kien semmela rigward l-aqwa rebħiet bejn Jenson Button u Lewis Hamilton punt differenti da meli qed niddiskutu, però niddiskutu fuqhom. L-aqwa rebħa ta' Button naħseb Kanada 2011 bħalma l-Antonello. Indiskutibbli għalija dik. Eżatt. Li għamat intesa qatt. Passijat il-fuq. Erba' red flags jew ma nafx kemm. Le kien hemm red flag minnhom. Minna waħda kien hemm biss, 4 safety cars jekk mhux iktar kien hemm. Imma kien hemm red flag li da mhux isatej. Tant kemm kienet niżlet xita biex imbagħad fil-fatt waqfet ix-xita u lejn l-aħħar kienet nixfet it-trakka. U wasta ta' dak l-isbar ta' Vettel. Ta' Vettel li bija rebaħ it-telli għabati. Mela. U rigward wara ta' Hamilton. F'dak iż-żmien? Mhux neċessarjament f'dak iż-żmien. Jien għalija Silverstone 2008. Ejwa, dika. Silverstone 2008. Dasab l-iktar rebħa dominanti fl-iskola tal-Formula 1. Speċjalment, u naħseb oħra f'snin reċenti qed issir increasingly rare li jintrebħu tliela 50 sekonda l fuq. Jien naħseb on pure pace. Verstappen kieku ma jgħidulux isserraħ il-karozza ngħidlek kapaċi jagħmilha. U smajna x'bdew jgħidu. Smajna x'ġara f'Belġju. Verstappen he floors it jirbaħ 50 sekonda. Ekku. U naħseb tant kemm hemm bżonn, tant kemm jafu li ħajjilbu tant kum ditali laqqas jindenjaw ruhom. U bil-ġurnata hemm ħafna iktar management, tire management, engine management, mileage, kollox, fuel. Fuel per eżempju tara iktar lift and coast, menti dak iż-żmien kien refueling, allura forsi kienu iktar flat out.
U hemm dal-variations. Ġifri naħseb dawk il-rebħid dominanti ta' 50 sekonda jaf isiru kultant. Fil-fatt, Hamilton ġewwa Russja fl-2021 kien rebaħ distak ta' xi 50 sekonda. I stand to be corrected. Imma kienet eċċezzjoni sapur. Ħabbaxxita u ġifieri rari hija outlier mhix normali jintreba. I mean Verstappen minn hija 33 seconds l-aħjar rebħa tiegħu dis-sena. Nasab l-Ungerija. L-Ungerija. Ovvjament ġiri mbagħad jekk tara l-gap mhux neċessarjament minn Mattini għax jaf kien Perez għal karozza li jmiss qed immissu 30 sekonda vantaġġ fuq tellieqa. Ovvjament tvarja wkoll għax safety car u virtual safety cars dawk jaffettwaw lek it-tlielaq ukoll. Jiġifieri gaps jaf iqarqu ftit bik ukoll. Imma li bdejna ngħidu għax issa l-aqwa rebħa ta' Hamilton iva. Silverstone 2008 kienet fost l-aqwa vera tgħidli ovvja għax ma taqbix imma Monaco 2019 kienet rebħa kbira meta tqis kollox. Kellu l-Verstappen ibkaħħal miegħu ġo dik it-trakka. Monaco ma naqbix miegħek issa għax Monaco faċli ħafna tiddefendi l-pożizzjoni tiegħek. Dik vera u naqbel miegħek fuq hekk. L-2018 Riccardo mill-istess ħaġa kellu 25% inqas power. Ekku. Minn normali xorta d-defenda riżultat. Imma naħseb id-differenza li Hamilton setaw faċilment dawk it-tajer seta tmarritlu tajer, easily, ifisser, u xorta just about ħaxsib biex rebaħ. Nasib kienet fost laqwa. U batem Hockenheim 2018, waħda mill-laqwa rebħiet. Għana ġilura mill-14 post. Ekku. Dik iktar mill-li laqwa rapatija bħala kif sa, iktar bħala nasib l-iktar rabħa importanti tijaw. Għax permezz taħħa. Dawar il-kampjonat dik is-sena. U għalija rebħa mill-laqwa tijaw tibqa Brazil fl-2021. Meta ġi mill-aħħar? Veru ħabba l-sprint, kien l-aħħar għall-sprint. Irkupra sal-5 fl-sprint, imma mbagħad kellu jiservi 5 postijiet mill-grid u rebaħ mill-10 post. Eżattament, Dik kienet waħda mill-laqwa tiegħu. Imma mbagħad jekk tieħu forsi żmien li Hamilton u mbagħad kienu flimkien. Nipprova niftakar hekk laqwa rebħa ta' Hamilton. Ma kienux flimkien imma mal McLaren kien hemm oħra 2009 Ungerija. Iva, Hamilton kien rebaħ ħadi. Karozza ħażina. Ħażina, mbagħad lejn l-aħħar tal-istaġun anzi they came good McLaren. Rasib għadha mill-aqwa rebħiet ta' Hamilton kienet Ċina fl-2011. Tal-2011 dak iż-żmien li Hamilton u Button kienu flimkien. Kienet waħda mill-aqwa. Imma naħseb nistgħu nduru għal punt li jmiss u nibdew. Eżatt, l-aħħar punt li huwa tiegħek tgħidilna li Yuki Tsunoda dis-sena kien fost l-iktar sewwieqa underrated dan l-istaġun u se jagħti kedda kbira lil Daniel Ricciardo għal kumplament tal-istaġun. Kompli ftaħ fuq dal-punt. Ara, meta tqis l-Alfa Tauri qegħdin l-aħħar b'3 punti fil-kampjonat ta' kostrutturi. Miskurjom dawk il-punti. Kollha hu. Jiena naħseb meta tqis Tsunoda l-Alfa Tauri realistically it's probably the worst car li hemm. Imma żgur mhuwiex l-ar sewwieq li kien hemm Tsunoda dis-sena għalija b'karozza naqra aħjar. Seta forsi inaqqar iktar punti. U fil-verità, żbalji ftit li xejn rajna minn għandu dis-sena. Ma tantx rajt żbalji minn Tsunoda jkolli nagħmel. Mhux li qed iġuni f'ras illi. Biex tara. U naħseb jiena
għamilha kwit, in-nies ma tantx qed jagħtu każa. Imma jien naħseb Presti għandu karza ħażina. In-nies jisom mhux se jagħtu każ. Mhux jgħidu jagħtu każ jekk Tsunoda ħaj jispiċċa 13 post alla volja jien nafsih Budevri kienet tispiċċa 18 post. Eżatt. Għax jisu barra mill-ewwel 10. Eżatt m'hemmx punti. Tispiċċa 14 post u 18 post. M'hemmx differenza. Tista' tispiċċa għajder. Ekku. Jiġifieri Tsunoda forsi ħabba tal-fatt ma tantx qed jidher apprezzat biżżejjed. Allora naħseb inti qabel ma minna dal-programm li qiegħed fost laqwa seba' sewwieqa dal-istaġun. Iva, dik naħseb forsi. Dik imbagħad naraw is. Rajt ta' naqra kbir. Ma l-ewwel 10 naqbel miegħek ma mhux ma laqwa seba'. Seba' naħseb imputtajta ftit. Però ħandu rat-tieni punt li semmejt fl-istqarrija tiegħi. Li ħajati kedda l-Ricciardo. L-ewwel nies Ricciardo kulħadd jagħmlu jien nara li hemm perċezzjoni ta' Ricciardo li hu naqra xi gran sewwi ħajamel kollox. Isu f'salt wieħed għax neħew De Vries u ġabu lilu hemm ċertu perċezzjoni li Tsunoda ħajkissru għalajbirek dan f'salt wieħed kważi anke jibda jispiċċa podium kull tellieqa jekk temmen xi nies. Le, ma jiena naħseb l-ewwel nies fl-Ungerija mingħajr Ricciardo ma raħjar minn Tsunoda. Ejja. Imma mbagħad f'Belġium le. Ma kien imkien Riccardo. Ma kien imkien. Għamel żball qualifying li telfit. Skur ta' track limits. Iżda fit-tellieqa ma rnexxin. Ma rnexxilux jirkupra. Naħseb l-aħħar spiċċa parti Logan Sargent. U fil-fatt naħseb ara kemm ngħidlek li kien underrated. Tsunoda, naħseb di tispikka. Vera l-pożizzjonijiet forsi varjaw xi ftit għax retirements u ħaġa wara. Imma minn hawn minn hemm dejjem naraw consistently jispiċċa tliela u ħaġa oħra. U naħseb dik il-konsistenza mhix se tkun faċli għal Ricciardo jeleb u ma ninsewx Ricciardo ilu naqra barra wkoll u naħseb jiena ħafna nies qed jantiċipaw li Ricciardo ħajamel walkover b'Tsunoda. Jiena xettiku fuq hekk. Jiena ħankun onest, jiena mhux tal nista' nagħri kedda, tal nista' nagħri Tsunoda over the season jgħaddi Ricciardo. Jien ma nipretendix Ricciardo jirbħu kważi, jirbaħlu. Ovvjament, Ricciardo bħala personalità u hekk fil-pedok tridu għax huwa. Eżatt. Però ħafna nies mhux se jagħmlu miegħu ma' Ricciardo naf żmien għadda minn Formula 1. Kienet żejda li reġgħu ġebuh ma' Alfa-Tauri, jien hekk rajta għax mal McLaren l-aħħar sena spiċċa xi 70 punt inqas minn sieħbu. Ekku. U issa naraw ġi rookie Oscar Piastri u qed ikun ferm iktar viċi tal-Lando Norris milli qed ikun Ricciardo. Ekku. U oħra naħseb li importanti noqogħdu attenti. Jaf tiġi pereżempju tellieqa fejn jirtiraw lek 8 karozzi. Eżempju wieħed minnhom ikun Tsunoda. Ikun hemm dger fix. U b'xi mod Ricciardo għal-mod tal-kelma jispiċċa 5 post u jikseb 10 punti. U Tsunoda, per eżempju, jispiċċalek id-10 post, 3 darbit oħra, u ma jidirx jeleb il-Ricciardo. Noqogħdu attenti, ma nagħmlux xi analiżi hemm barra ngħidu. Ma dik tiġi freak result, simili bħal ta' jinnaf Latifi kontra le mhux sorry, Kubica kontra Russell. Kubica kontra Russell fl-2019. Ekku, importanti ma nagħmlux dawn l-iżbalji b'Ricciardo, għax naħseb hemm willingness b'Ricciardo ħabba l-personalità tiegħu li nagħtu passes għalih a bit too easily. Naqbel perfettament miegħek. U għalhekk jiena nsostni li Tsunoda jtih kedda u ma noħodix bi kbira li iva jirbaħlu. Jiena li jirbaħlu. I would not take it for granted li Ricciardo jirbaħlu, far from it. Mela, dak li
kella xi ngħidu f'dan il-programm verament sija tal-ġen is-soltu sija u nofs anzi, is-soltu ta' diskutu fuq il-Formula 1 aħna tnejn ma fuqat. U żgur. Nistgħu nagħmlu sija u nofs oħra naħseb u nibqgħu ma dar id-umutini. Ma insomma, ekku, nishtiq nirringrazzjak Wayne tal-programm u nirringrazzja l-Kamra Sportiva tal-istedina. Nirringrazzja koll il-min segwa il-programm. Nfakkarkom ukoll li dan il-programm għaj sejtella koll fuq il-paġna tagħna ta' YouTube. Nissuġġerilkom tamlu subscribe hemmhekk ukoll ħallilkom nikbru fuq dik il-pjattaforma. Il-programm li jmiss se jkun għada mal-editur Anton Labela fejn se jtina l-analiżi tiegħu tal-logħba RB Salzburg kontra Inter titmiem il-konfront. Dak kollox li kelli xi ngħid il-lejl tajjeb.